Mietet il-priġuniera li kienet ipprovat tneħħi ruħha bidejha fil-faċilità korrettiva ta' Kordin madwar 3 ġimgħat ilu meta kienet instabet mitlufa minn sensija fiċ-ċella tagħha. L-aħbar tal-mewt tagħha fl-isptar Mater Dei tkompli tqajjem tħassib dwar il-mod li bih qed titmexxa l-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn fix-xhur li ilu jmexxi l-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli mietu b'kollox 12 persuna. Dwar dan il-każ fi stqarrija l-awtoritajiet tal-ħabs qalu li l-mara kienet kontinwament taħt monitoraġġ minn psikjatra. Bl-aħħar vista seħħet fit-3 ta' Ġunju li għadda. Fir-rapport tiegħu dejjem skont it-tmexxija tal-ħabs, il-psikjatra rrimarka li l-persuna kwistjoni kienet qed tagħmel progress fil-waqt li ma kienx hemm riskju ta' suwiċidju. Wara l-mewt tal-priġuniera ġew informati l-Pulizija fil-waqt li nħattret inkjesta li titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek. Ix-xahar li għadda l-Partit Nazzjonalista nnieda l-ewwel set ta' proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjità frott il-ħidma tal-clusters politiċi. Dawn il-proposti jindirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' fullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed titqarreb lejn il-kollas. Tantu hekk li bħalissa fil-faċilità hemm id-doppju tal-popolazzjoni li din il-binja tiflaħ.